Ma nistax nemmen l-aħbar ħażina li rċivejt dal-għodu, kellek ħajja sabiħa qudiemek b'ħafna ħolm li xtaqt li jsiru realtà. Onorata li sirt nafek, persuna mimli mħabba u umli. Kellek imħabba speċjali lejn ommok, dejjem taħseb fiha u f'binti Shakira. Dan huwa l-messaġġ li omm il-maħbuba ta' Abraham Selleck ħallit fuq il-paġna tal-Facebook tiegħu. Messaġġ mimli dieqa ftit momenti biss wara li hija saret taf bl-inċident traġiku li fih tilef ħajtu Abraham Selleck, ġuvni ta' 18-il sena minn Birkirkara. Iż-żagħżugħ kien passiġġier vettura ta' tip Volkswagen Polo, misjuqa minn ġuvni ta' 21 sena minn Ħalaxa. Fl-istess karozza kien hemm tfajla ta' 21 sena minn Naxxar. L-inċident seħħ il-ħadd tal-ħabta ta' 3 ta' filgħodu. Il-karozza kienet qed tinstaq fid-direzzjoni ta' Birkirkara meta malli waslet f'Lewja żgħira, is-sewwieq tilef il-kontroll u mar fuq in-naħa l-oħra ta' triq. Il-karozza qabdet il-bankina u nqatet mill-art u li ċimetri u spiċċat ħabtet b'impatt qawwi ma' siġra. L-impatt ma' siġra kien fuq il-biba ta' wara tan-naħa tas-sewwieq fejn x'aktarx kien rikeb il-vittma. Min informazzjoni li għandu għan-news il-ġuvni kien libes is-seatbelt u x'aktar xmiet wara li kiser onqu. Intant ma naqsux id-diversi kummenti fuq il-paġna ta' Facebook ta' żagħżugħ fejn wieħed seta' jinnota d-dieqa fost dawk kollha li kienu jafuh. Abraham Selleck kien deskritt bħala ġuvni mimli enerġija u kien jinsab ftit passi biss il-bot milli jikseb il-ħolma ta' ħajtu, dik li jsir soldat, dan wara li ġie aċċettat sabiex jingħaqad mal-Forzi Armati ta' Malta. B'dan is-seba' inċident fatali ġie infurmat il-Maġistrat Antonio Mizzi li ħatar diversi esperti sabiex jassistuh f'din l-inkjesta. Il-Pulizija għadha għaddejja bl-investigazzjonijiet.